Nilqawkom eżis aħwa madwar Malta u Għawdex, familja River of Love, nilqawkom il-lejla hawnhekk ġewwa ovvjament din ix-xandira diretta live streaming minn ġewwa iċ-ċentru tagħna, minn ġewwa l-komunità tagħna, l-binja tagħna, iċ-ċentru tal-Ministeru ta' Nations for Christ mhux biss ġewwa Malta, Għawdex u pajjiżi oħra, mbagħad jekk ikolli ċans insemmihomkom. Imma lejla nħeġġiġkom biex intom you tune in mal-messaġġ il-mulej poġġieli fuq qalbi, kelma ta' inkoraġġiment għall-aħwa kollha tal-familja River of Love u għal dawk kollha li intom tkunu qed nissegwu flimkien il-lejla magħna. Nħeġġiġkom biex intom ukoll taqbdu l-Bibja f'idejkom ħalli miegħi ħandawru xi paġni mill-Iskrittura biex ovvjament naraw x'għandu l-mulej għalina il-lejla. Ħanitolbu flimkien, tistgħu titolbu miegħi flimkien minn ġewwa djarkom, għal dawk kollha li intom forsi qegħdin fuq ix-xogħol, itolbu miegħi, praise the Lord, glorja lil-mulej. Mela Missieq Qaddis ringrazzjawk mulej Ġesu li inti qed tagħtina din il-privileġġ nistgħu nirċievu l-kelma qaddisa tiegħek mulej Ġesu. Għati il-manna li ġejja mis-sema. Għati il-manna mulej li ġejja mis-sema tijak mulej. U grazzi Missieq Qaddis li inti tkompli s-saħħaħ il-poplu tijak. Mulej, il-kelma tijak hija qawwija, il-kelma tijak hija ħajja, il-kelma tijak hija mimlija fejqan, dawl, tama u mulej dejjem tqawwi il-qalb tagħna li nisimgħuha. Mulej Qaddis, anka meta inti ċanfarna ukoll saħħaħna u ma tkissernix. Mulej Qaddis inti qed tibni l-Knisja tiegħek u sakemm Ġesu Kristu jiġi fuq din l-art il-Knisja tiegħek tkompli tinbena bil-qawwa, bis-saħħa, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U f'dan iż-żmien li qed ngħixu, grazzi mulej Ġesu li aħna maħniex weħidna imma inti magħna. Inti ma abbandonajtniex, inti magħna mulej. Natu glorja u tifħir missir. Fl-isem ta' Sidna Ġesu Kristu. Amen u amen. Nixtieq eżiż aħwa nħeġġiġkom biex once li jakkala jrid il-binjiet tal-postijiet ta' qima, the place of worship, places of worship, nħeġġiġkom biex once li il-knejjes, il-komunitajiet jinfetħu madwar Malta u Għawdex, biex intom tingħaqdu magħna kull nhar ta' erba' u nhar ta' sibt fis-7 ta' filgħaxija u kull nhar ta' ħadd fl-10 ta' filgħodu. In the meantime, il-Knisja xorta għadha ħajja. In the meantime, il-Knisja xorta għadha topera. In the meantime, il-Knisja xorta għadha għaddej fix-xogħol tagħha. Halleluja. U għal dawk kollha li intom parti mill-familja River of Love, inħeġġiġkom jew ikkuntattjaw lili, jew speċi aħjar ikkuntattjaw lili peress il-maġġoranza lilkom tafu lili bħala referenza biex unħeġġiġkom biex intkom tkunu parti mit-talb li għaddej kontinu online. Hemm ħafna gruppi ta' talb online u nħeġġiġkom biex intom tkunu parti minn dawn il-gruppi biex ma tkunux weħedkom sewwa u xorta waħda tibqgħu b'kuntatt. Grazzi Ġesu. Bħalissa, ovvjament, il-liġi hija hemm ċertu regoli ta' social distance, imma Alla m'għandu l-ebda regoli ta' social distance għax jidħol kull imkien. Amen. Alleluja. Kull imkien jidħol u m'għandux problema ta' Mart, ovvjament. Grazzi. Anzi, fejn tistiednu jiġi ifejjaq. Alleluja. Glorja lil mulej. Grazzi Ġesu, mulej nirringrazzjawk tal-kelma tiegħek għal darba oħra, nirringrazzjawk mulej Qaddis li inti ħadkellem il-poplu tiegħek il-lejla u grazzi li anke minn ġewwa djarhom iffiqu mulej Qaddis, jiġu inkoraġġjuti u mibnija. Halleluja f'isem Sidna Ġesu Kristu għall glorja tiegħek Missir. Amen. Glorja l-mulej. Ħamorru fi ktieb ta' l-ewwel Korintin, morru kulħadd flimkien miegħi fil-ktieb tal-ewwel Korintin. Halleluja. L-ewwel Korintin. Thank you Jesus. Jekk inti tkellem il-kwalinkwa persuna fid-dinja, mhux ħanejdilkom Kristjani, meta kien titkellem persuna kwalinkwa
u tistaqsih fuq mistoqsija fuq Ġesu. U tgħidlu dal-persuna x'tgħidli fuq Ġesu. X'tgħidli fuq Ġesu. Naħseb il-biċċa kbira tan-nies tad-dinja, speċjalment li l-Bibja ma qrawhiex imma semgħu xi ħaġa fuq Ġesu, x'taħseb li kieku jgħidulna? Aħna l-Kristjani kieku ngħidlek Ġesu huwa l-ben tal-ħaj. Qabli ċertu nies jgħidulek dik. Qabli il-Kristjani jgħidulek huwa Alla fil-ġisem. U hekk hu vera, Ġwanni kapitlu 1 kollu hekk tgħid, hemm ħafna passaġġi oħra. Ħafna min-nies bid-dinja forsi ma jgħidulek dik il-kelma, mhux għax ma jagħmluhiex għax forsi ma jafuhiex. Oħrajn jgħidulek li Ġesu Kristu huwa s-Salvatur, u vera. Oħrajn jgħidulek li Ġesu Kristu huwa raġel famuż li jagħmel il-mirakli, jew kien jagħmel il-mirakli, u vera. Però naħseb jekk hemm frażi li kważi naħseb li kulħadd jolqotha hija li Ġesu Kristu kien magħruf għall-imħabba. Li Ġesu Kristu li jħobb. Ġesu Kristu li jħobb. Issa rħila li ċertu nies li ma jaqrawx il-Bibja diklu ħaġa li jafu. Sewwa id-dinja ħafna nies, speċjalment li mhumiex midħla tal-Bibja, jaħsbu li Ġesu huwa biss imħabba u la mħabba għal-jom tfisser l-imħabba tfisser nagħmel li rrid. L-imħabba ma tagħmilx li trid. Infatti, għax veru tħobb, jekk jiena nħobb, l-imħabba hija wkoll protettiva. Jiena t-tifel għandi żewġ tfal. Sewwa, waħda mill-affarijiet li nagħlimhom kontinwament hija l-imħabba. Imma pereżempju jekk jiena jgħidli jiena ħanitla' fuq is-sofan u naqbeż ar-rasi u tgħidli papa inti għax tħobbni ħatħallini. Mhux ħanħallih. Għax nafx tfisser jekk jaqbeżni fuq sofan u jaqgħu għadha rasu. Sewwa, jispiċċa jpoġġi, jagħmel xi gundalla. Sewwa u tistgħu timmaġinaw. Allura l-imħabba għandha ħafna facets u l-lejla mhux ħanqgħod nitkellem fuq il-facets kollha tal-imħabba tal-mulej. Però jekk hemm xi ħaġa bejn il-Kristjani vera, mhux qed ngħidlek in-nies reliġjużi, mhux qed ngħidlek id-denominazzjonijiet, il-Kristjani vera huma dawk ħan ikkwalifikahomlok. Huma dawk li jarfu l-Ġesu bħala s-Sit u s-Salvatur tagħhom u nies li jaqraw il-kelma. Ovvjament li għandhom relazzjoni ħajja mal-mulej. Dawk huma l-Kristjani vera. Issa, kull Kristjan għal dawk kollha li intom segwejtu issa il-weekend l għadda jiena prittkajt li aħna ngħixu fil-preżent, imma fil-preżent li qed ngħixu fil-passat tal-Alla. Issa kull Kristjan għandu żewġ relazzjonijiet, għandu relazzjoni mar-ras, ma' Ġesu dirett, u għandu relazzjoni mal-ġisem. Sewwa, ġieli pereżempju ġemajlu għax jibbuli turru nies, bis-seta ngħidkom naħseb u kemm ilha nqala din is-sitwazzjoni tal-COVID, ix-xogħol ta' kitba u emails u Facebook u Messenger mhux irdoppjaw, ma nista' nagħmel full-time job, nindirizza u nirrispondi l-Messenger biss. Sewwa, imma anyway, raġel qal li jiena ma mmur imkien knisja għal jiena ġest jien u Ġesu, mhux xi ħaġa l-ewwel darba smajta dik kemm darba smajta. Sewwa, smajniha ħafna kemm darba. Imma dak huwa nofs Kristjaniżmu u taf xi jfisser meta int għandek il-persuna, xi ħadd persuna jgħidlek jiena ġest jiena u Ġesu, ifisser jiena ġejt imweġġa minn ċertu Kristjani għax jien ippretendejthom li l-Kristjani huma Kristu. Allura l-moment li l-Kristjan ma laħaqx il-livell f'moħħi li dan huwa Kristu, allura issa jiena l-Kristjan huwa apokritu. Però nfakkarkom il-preaching tiegħi stess li mina u inti nimxu mara Kristu mhux mħabba l-Kristjani, ma mħabba propja ġast Kristu. That's it. Jiena Kristjan għal Kristu, mhux għal Kristjani. Issa, nħobb il-Kristjani għax huma ħuti fil-mulej u huma quliet Alla l-missier bħalma jiena ibnu. U aħna aħwa, aħna familja waħda fi Kristu. Issa hemm gruppi bħalma hemm umanità waħda, m'hemmx ħafna umanitajiet, m'hemmx suwed, bojod, viola, kannella. We are one human race. And we are one Christian body, one body of Christ. Dik il-Bibja tegda. Li aħna ġisem wieħed. Imma il-legamenti u l-ġointi li jaqduna moħħkom hawn eża saħwa. Mhix it-teoloġija. Issa ovvjament meta it-teoloġija ħanżom ma naqa' basic għalissa. Bil-forsi riduna jekk jiena ħan insaħlek oħti u hija bil-forsi temmen li Ġesu Kristu huwa l-ben tal-Alla, tiġix tgħid li Ġesu profeta tajjeb, tax inti mhux hija mbagħad.
Nħobbok bħala proxmu ma m'intix hija. Għadek m'intix imweled minn ġdid hemm. Imma meta int għandek ħafna Kristjani li jemnu fil-missir li ben Spiritu Santu, jemnu Ġesu qam mill-imwiet, Ġesu s-salla pajna fuq salib, Ġesu Kristu reġa' ġej, li l-maġġoranza tal-Kristjani u li jgħidu li ma Kristjani daw l-affarijiet jemnuhom. Ma lessa la inti dan temnu, jekk verament irċivejtu bħala revelazzjoni, dan suppost li qed ibidlek. Daw l-affarijiet ibidlulek ħajtek, halleluja. U għalhekk issa la inti hija jiena f'obbligu. Awċ. Tobbliganix. Ma rridx inwedek, le int f'obbligu. Int f'obbligu tħobbni bil-fors. U jiena f'obbligu li nħobbok ukoll. Bil-fors. Amen. Aħna obbligati nħobbu lil xulxin. Dak huwa kmandament ta' Kristu, ħafna minna ninsewhom daw. Speċjalment f'kamp karizmatiku pentekostali li nkeċċu xjaten, halleluja naraw il-morda jfiqu, glorja l-mulejn, halleluja. U għanna namrawhom daw. Għax dawk ukoll huma riflessjoni tal-imħabba tal-Alla, għax Alla jfejjaq, għax iħobb. Mhux ġazza xuwa Alla, għax huwa Alla mħabba. Imma ħafna drabi ninsew li Ġesu għalinna jiena tajtkom kmandament wieħed. U għamiltu froġa bih. Bħalma Alla lil Adam u Eva dom kmandament wieħed. U għamlu kawlata. Sewwa. U l-kmandament li Ġesu tagħna bħala Kristjani, bħala aħwa, ħobbu lil xulxin. U believe me, li ovvjament intom żgur ħafna minnkom tistgħu tiġdu l-istess bla dubju, li mħabba tajjeb li nħobb l-Missiju ħobbni u nħobb il dawk tal-komunità tiegħi, nħobb dawk li jaraw eżatt kollox bħali, u mbagħad wansi xi ħadd ma naqbilx miegħu jew irfis lil kallu, jew irfis lilu l-kallu jew lila. Issa l-imħabba tiġi nastrajnjata. Però mbagħad hemmhekk nibda ninduna kemm vera nħobb għax l-imħabba tiġi mispelluta hekk. S A G R I F U C C J U. Meta Ġesu qalli inħobbok taf x'għamelu? Għamel sagrifiċċju ma qal Ġesu, ħanibatlek love letter sealed with a kiss. U l-mulej jirrikjedi mill-ġisem ta' Kristu li nagħmlu sagrifiċċji għal xulxin. Nuru l-imħabba bħalma tgħid l-Iskrittura ma nistgħux ngħidu li jiena nħobb il-ħija u mbagħad naraħ fil-bżonn u nagħlaq għajnejja. Hekk tgħid l-Iskrittura fil-Ktieb ta' Ġakob. Sewwa. Imma ħafna affarijiet u ovvjament as-saċ darba kont smajt il-Kenneth Hagin jgħidin il-frażi u llum inni 25 sena fi Kristu jiena, ġifieri nimxi mal-mulej. U ġieli żbaljajt ovvjament, imma jkun hemm fażijiet f'ħajti fejn tgħaddi ġimgħa ġimgħatej ngħid wow, praise God. Ma m'għamilt żball. Praise Jesus, ma m'għamilt żball. Issa, jekk forsi ma konċ issa tgħid ma nkunx. Jiena nemmen il-Kristjan jista' jasal f'livell fejn ma jidnibx. Xi darba nitkellmu fuqha, però nfakkarkom x'għedtilkom ukoll ġimgħa ilu bejn wieħed u ieħor fejn għedtilkom morru mmeditaw Romani 6, Romani 7 u Romani 8. Jiena nemmen li l-Kristjan jista' jasal f'livell fejn ma jkollux ġo fih laqqas nofs dnub. Mhux għax ma jafillek xil-mulej ta' xil-mulej jafillek kollox xorta waħda. Sewwa imma nemmen li l-mulej il-Kristjan mal-maturità jiġi f'livell ma jidnibx. Imma ħanejlkom ħaġa li Kristjan jidneb ta' spiss. Hija fl-erja tal-imħabba. U darba Kenneth Hagin qal dal kliem. Għal meta nidimbu il-Kristjani għalija qal nista' ngħidlek li kważi dejjem ħadkun fl-erja tal-imħabba. Jew l-imħabba tiegħek lejn Alla, jew l-imħabba tiegħek lejn ħuk u uħtu. In-nota aħseb. In-nota pereżempju jiena ħattalija, offendejt il xi ħadd, irrateljajt, tkellim żejjed, ert, insultajt, tkellimt baxx, in-nota f'daw kollha
jiena nkun qed nonqos jew fl-imħabba tiegħi lejn Alla, jew fl-imħabba lejn ħuti. Allura meta niddimbu jiena u inti dejjem fl-erja tal-imħabba. Intom li intom miż-żewġin. Kif tidneb lejn martek u lejn żewġek? 100% ħanejdlek fl-erja tal-imħabba. Sa l-imħabba ta' żwieġ kulħadd jaf, almenu teoretikament nafuha, li l-imħabba ta' żwieġ tirrikjedi sagrifiċċji. U żwieġ once li tieqaf tħobb sagrifiċjali, sacrificial love, your marriage starts dying. So what? And once you stop loving sacrificially your brothers and sisters, your Christianity starts dying. Għax jekk hemm xi ħaġa li jiena u inti id-dinja tridna nixbħu lil Ġesu fiha, għad-dinja il-kelma l-Maltija hija għala biebhom kemm int għandek doni. Għad-dinja għala biebhom kemm inti titkellem bl-ilsna. Għad-dinja għala biebhom kemm int għandek flus u prosperità. Għad-dinja għala biebhom kemm inti tkeċċi xagħti. Id-dinja fina trid tara l-imħabba. Ġesu, Alla tgħidilna, Ġwanni 3:16, kulħadd jafa Skrittura, Alla tant ħab lid-dinja. Mhux Alla ra lid-dinja fil-bżonn u batilhom miraklu. Alla wera il-karità tiegħu lejn id-dinja billi ħabbhom, billi ħabbna. Issa, qabel ma morru fl-ewwel Korintin kapitlu 1, morru fil-Ġwanni kapitlu 17. Illum, per esempio, kuntattjajt pastor jiena minn ġewwa Sweden, sirt naf bih, xi ħadd qaluli li hemm pastor fil-bżonn, wis probabbli Alla biss jaf kemm hemm pastors fil-bżonn fid-dinja, imma dan wieħed minnhom li sirt naf bih. U da bħalissa għandna lill-pastor id-din tant fi predikament ħażin ġewwa Sweden li ma rnexxilhomx iħallsu l-kera tal-Knisja tagħhom, ma rnexxilux iħallas il-kera tad-dar tiegħu u spiċċa ġie mkeċċil barra mid-dar tiegħu qed jgħix f'garaxx ta' xi ħadd u l-Knisja tiegħu bil-kera blura. U min jaf kemm hawn bħalu u anke forsi għar minnu fid-dinja. Issa, ħanejdilkom x'għandu bżonn biex għadok kollha li qed issegwu fuq l-internet. Nemmen li l-mulej ħajkellem inxut minnkom li intom tistgħu tgħinu tagħmlu din il-ġest. Kull m'għandu bżonn taf x'għandu bżonn? 2,000 euro. 2,000 euro. Tgħid li passer ma stajx battu tajtielu inflok toqgħod tgħidilna? Le, għax jiena nemmen, number 1, anke aħna bħala River of Love għandna wkoll il-bżonn. Però ħanejdilkom aħwa, darba l-mulej għalli kelma, ma naħsibx li biss ta' naħseb li ta' wkoll xi Kristjani oħra madwar id-dinja, imma għalli dil-kelma. Għalli meta inti trid li l-mulej jagħmel xi ħaġa għalik li tidher impossibbli għalik, għamel xi ħaġa għal ħadd ieħor li tidher impossibbli għalih. Ngħidilkom bl-Ingliż. When you want God to do something for you, then you do something for someone else. Kemm il-darba li l-mulej it-testjak lilek, inti jkollok bżonn pereżempju 10 euro. Sewwa. U tiġi 10 euro fil-but. Yeah, praise the Lord. Mbagħad tiġi wieħed quddiemek bil-ġuħ ħajmut. U l-mulej jgħidlek, tielu dik 10 euro. Għandi bżonna 10 euro. Bil-Ingliż inħobb ngħidlek kara. What you make happen for others, God will make happen for you. Dak li inti tajn lil xi ħadd jakkwista u jqum mill-bżonn li għandu. Alla jgħin lilek. Ħanejdilkom River of Love għandna bżonn. We need help. F'daw ix-xahar u nofs bħalma din tal-Covid affettwat rux ta' nies. Iffatwat lilna wkoll bħalma mxur li affettwat rux ta' knies oħrajn. Però ħanejdilkom ħaġa, il-mulej huwa kbir ta' għax dak li ma jsir f'xarej jista' jsir f'żewġ minuti. Sewwa, imma l-mulej huwa kbir. Imma meta jiena f'daw ix-xahar u nofs
ġejt it-testjat inkluż anke finanzjarment. L-imħabba tiegħi lejn il-bulej inbidlet għax allura għaddejna minn daw iż-żewġ mixjarej. Il-commitment tiegħi lejn Kristu fl-erja tal-finanzi inbidlet. U mhux fi żmien ta' fejn l-affarijiet jidhru diffiċli li l-imħabba u l-fidi tiegħi ħajġu ttestjati, mela meta kollox għaddej sewwa. Hemmhekk m'iniex ittestjat. U l-Iskrittura tgħidlek li l-fidi tagħna tittiġi ttestjata. Faċli ngħidlek inħobbok meta inti taqbel miegħi, imma xorta inħobbok meta inti ma tarax għajn ma' għajn miegħi. Qed titkellem di dan huwa messaġġ għall-Kristjani. Għax jiena ma xi ħadd li ma jaċċettax Kristu ma nistax nara għajn miegħu, u laqas qed nipprova. Xorta nħobbu ta' bħala proxmu. Imma dan huwa messaġġ għall-Kristjani. Ġesu qalilna li d-dinja tarafkom li intom tiegħi kif? Mill-imħabba ta' bejnietkom. U bħalissa il-mulej qed jittestja sew il-fidi tagħna u sew l-imħabba tagħna. L-imħabba tiegħek tiġi ttestjata. Il-fidi tiegħek qed tiġi ttestjata. Kontinwament fejn qed tiġi ttestjata. U fl-aħħar mill-aħħar nippreferi li kieku River of Love, s-saħna grazzi Ġesu, naraw nies jinħelsu hawnhekk, ngħidlek mhux bi bluff, jekk int għajna 30 darba, ngħidlek 20 darba hawnhekk rajna nies jinħelsu. Jekk int għajna 20 darba ngħidlek 15 darba rajna nies ifiju. Jiġifieri fejn jidħlu s-sopranaturali u l-mirakli, River of Love tammar fl-abbondanza. Ma għandni mhix sodisfattar iktar. Imma nippreferi li kieku River of Love tkun magħrufa f'Malta u Għawdex għall-imħabba li jaraw bejnietna. Tkun pity River of Love u ma tidirx love. Ikun ta' min jitħassarna li aħna nissejħu xmara ta' mħabba u ma tidirx l-imħabba bejnietna. Amen? Halleluja. Ġwanni 17 isimha waħwa. U di mhux River of Love ta' biss, jiġifieri anke jekk m'inti il-komunità tiegħek ma jsirx minn River of Love imma tissejjaħ Kristjan. Dan huwa għalik. Amen. Glarja l-Mulej. Isimgħuni aħwa. Vers 20, Ġwanni 17. Minix nitlob għal dawn biss, imma wkoll għal dawk li qed jemmnu fija bis-saħħa tal-kelma tagħhom. Nitolbok missier li jkunu wkoll ħaġa waħda kif int fija missier u jiena fik ħajkunu huma l-koll ħaġa waħda fina. Biex hekk id-dinja temmen li int batni. Aħwa ta' River of Love, aħwa Kristjani ta' komunitajiet oħrajn, Kattolċi, Protestanti, Evangeliċi. Mill-lat dottrinali ħajkun hemm affarijiet li mhux ħanaqblu bejnietna. Imma fejn tidħol l-imħabba u l-karità iridu nidhru ħaġa waħda. U jekk ikun hemm xi ħaġa li ma naqblux fuqha, please tagħmilix quddiem id-dinja. Tagħmilix fuq il-wall tal-Facebook. Għax m'intix qed turi l-imħabba tiegħek la lejla il-mulej. U laqqas l-imħabba tiegħek lejn ħutek. U għed paxxi l-demonju u d-dinja jorku idejhom. Ara daw xjagħtu bejniethom. Dik il-komunità żgur mhux se jellem. Daw apokriti. Kollhom 1100 raġun. Halleluja. Il-glorja li jien tajt lili, jiena tajta lilhom biex ikunu ħaġa waħda. Kemm aħna jiena nħobb nitkellem fuq il-glorja. U dan il-weekend ġej Pentekoste, xita tal-glorja. Ġej Pentekoste, aħna diġà Pentekostali, imma fis-sens hija fil-kalendarju tal-Bibja il-weekend li ġej huwa l-Pentekoste. Imma x'jiswa fil-Pentekoste? Għaliex ġiet il-Pentekoste? Mura qrati tal-Apostli, għax il-koll kienu ħaġa waħda. U kienu ħaġa waħda fi Kristu, u kienu ħaġa waħda l-Bibja tgħidlek kapitlu 2 u kapitlu 3 tgħidlek għax l-imħabba ta' bejniethom qasmu u kienu karitattivi l-karità. Bej xulxin. Sewwa, allura għal dawk li pereżempju semmilkom il dak il-pastor jiena qatt ma nafux ta' ġifieri personali ma nafux il-pastor.
Imma bis-sewa jew id-newwa daw l-2000 euro ħanibgħathom lu. Ħajdew kif ftit minn hawn, fejn nkunu ħanibqgħu, imma inti tkun inti ent ħajja, ent familja, ent komunità. U dak li aħna nagħmlu ħanejdilhom ħaġa nipprovvedizza, dak li aħna nagħmlu ma' din il-Knisja ġewwa Switzerland, Alla ħjagħmel magħna għal 100 darba oħra. U ħanejdilkom aħwa, aħna mhux 2000 euro għandna bżonn. ħanejnu lilhom li aħna nistgħu nagħmlu biex Alla jgħin lilna li aħna ma nistgħux nagħmlu. Per eżempju, ġimgħa ilu batna donation għal missjoni ġewwa Pakistan. Semmejtilkom di. Semmejtilkom 40, imma actually kienu 80 familji Kristjani fejn bħalissa qed jiġu imwarba u xejdu l-kelma. Mod inġust minħabba ċirkostanzi li dal-COVID-19 li laqtet mad-dinja kollha manka fil-Pakistan fejn l-ikel li tiġi mqassam peress l-awtoritajiet huma Musulmani qed jiċċaħdu li jagħtu ikel lil komunitajiet Kristjani, familji Kristjani. U bis-saħħa tagħkom intom li tagħtu d-donazzjoni tagħkom, tibgħatu d-deċma tagħkom u l-offerta tagħkom, għenna dan il-ministeru biex jgħinu daw 80 familja. Fi żmien ta' skarzezza. Tidnejlek għaliex? Bil-fejdi. Bil-fejdi. Ħalli dal-waqt ikonna testimonjanza. Halleluja. Li aħna għenna lil ma setax biex Alla jgħin lilna fejn ma nistgħux. Amen. Għadna kemm batna donazzjoni kbira wkoll l-orfanatrofju tal-Uganda. Għal-jom daw bil-Covid u mingħajrhom m'għamlu l-ebda differenza għaliex? Għax dak li konna nibatulhom, bajna nibatulhom. Imma tkun ma baqax l-istess, imma Alla baqa l-istess. Alla ma jitbiddilx. U l-fidi tiegħi lajja fil-Covid. Lajja fil-gvern fis-sens kemm ħajdaħħal kemm jekkux ħanitftħu l-airport jew nżommuh magħluq. Ħallujja la jekkux Brussell ħajtuna l-flus jekkux ħajjnuna jew le. La jekkux ħajjnuna dawk li le il-fidi tiegħi jiena u inti iridu ngħixu dak li nemmnu. Mela jekk jiena nemmen ngħid dak li nemmen, mela fi żmien ta' skarzezza u tal-prosperità id-dex ma toħroġ xorta. Jien għalija jien. Għaxina l-fidi tija jameda, li jina ma sax nitbiddel bieċirkustanzi. Sawa? Għax inkella, x'iswa l-fidi tija, meta l-affajt kuna tajn tajbi? Meta jina nkun għaddej b'xi challenge ta' saħħa. Il-Bibja ma tbidliċ. Il-Bibja dal-istess. Sawa? Meta jina nkun għaddej b'challenge ta' familja. Challenge ta' xi challenge oħra. Bħalissa aħwa id-dinja kollha tiġi l-ċallenġjata u bħalissa jiena u inti qed niġu ċallenġjati fl-erja tal-fidi. Ħanibqa' konsistenti fid-dil f'dak li jiena dejjem ment qabel din il-Covid. Jew ħanitbidlu issa. Kif ħanimxi bil-imħabba? Kif ħanimxi bil-fidi? Halleluja, ħankomplu. Vers 23. Jiena fihom u inti fija biex insiru ħaġa waħda għal kollox, isiru ħaġa waħda għal kollox. Ħalli d-dinja taraf li inti batni. Eżis aħwa, l-ikbar harvest, l-ikbar ħsat ta' erwieħ ġejja fid-dinja meta id-dinja meta l-Knisja iktar topera ħaġa waħda b'imħabba. Amen. Jiena ġieli għedtilkom kemm il-darba għedtilkom isma'. Jiena b'mod bunur u b'gratitudni jiena gradwat ġejt mibgħut ordained, ordinat, ittrenjat, ipprovat, marbul minn kollox, sakemm ġejt ordained minn Rejma. U ġieli għedtilkom, jiena mhux dejjem bil-kollox mal-pastor tiegħi, issa mhux fuq affarijiet maġġuri qed nitkellem ta'. Sewwa, imma inkompli nimxi bl-imħabba. Bil-fidi. Sewwa, u il-pastor tiegħi u l-Knisja li jiena nagħmel parti minnha fejn jiena ġejt ordnat, ma nagħmel xejn li mpoġġi f'dell ikraħ, il-Knisja li jiena nagħmel parti minnha, jew id-denominazzjoni jew il-moviment se jaħlu li trik li nagħmel parti minnha,
Sewa, jina ħanejlek, jina ovvjament għal kollha li intom tarawni intom kattolċi. God bless you, il-mole uħobkom u aħna nħobbukom ukoll u nisperaw u nafu li intom u nafu li ħafna minnkom tħobbuna wkoll. Imma jekk hemm xi ħaġa li hemm ċertu affarijiet li nammira wkoll ta' Knisja Kattolika, ħankun onest. Sewwa, ħalli nkunu fair. Però pereżempju tafx nammira pereżempju, meta pereżempju ikun hemm xi innaf xi qassis żvija. Sewwa, jew jibda jipritka l-ħmerijiet, jew jibda jipritka xi ħaġa li tmur kontra xi jaħseb l-isqod. Ġinu tajtu, ebda kumbat. Għalix, għax inkella ikun ġab dannu lill-Knisja. Ikun ġa xida ħażina għal Alla. U jista' jkun ta' skandlu għal xi wħud. U sewwa hekk għandu jkun. U jiġi restawrat ovvjament għax inti li mħabba mbagħad tirrikjedi ida bħalma tgħidha l-Iskrittura jekk ħuk jew oħtok waqgħet, intom li intom maturi mhux jitfawlu l-ġebel, irrestawraw. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Ħankomplu. Vers 24. Missier irrid lil dawk li tajtni jkunu huma wkoll miegħi fejn inkun jien biex jaraw il-glorja tiegħi, il-glorja li tajtni jien. Għaliex int ħabbejtni sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja. Missier ġusta sew id-dinja ma arfidek x'imma jien araftek. U dawn għarfu li int tajtni. Li inti tajtni. U jien arrafthom ismek u għat narafhom iżjed. Biex l-imħabba li bija ta' ħabbejtni tkun fihom u jiena fihom. Aħwa, bħalma Alla l-Missieru Ġesu ibnu u l-Ispiritu Santu ma' ħaġa waħda, Ġesu qed jgħidilna jien irrid il-Knisja topra ħaġa waħda bl-imħabba. Għalhekk jiena personali hawn Kristjani fid-dinja li jemmnu jekk ma tkunx parti mid-denominazzjoni tagħhom min tissalvat int. Alla jbierek. Għalija dik ħanida kif hija arroganza minn l-infern assoluta tinten. Għax fl-Iskrittura ma tgħid xejn. Għax inti li salvak huwa relazzjoni dirett ma' Kristu. U la mal-passer, la mal-isqof u laqqas mal-papa, idkollok relazzjoni ma' Kristu jekk tidħol fil-ġenna. Jekk tidħol fid-dar tiegħek tkun taf lejli, mhux il-siti. Siti sweet, bart lejli tkun taf biex tidħol għandi. Sewwa? Anyway, imma mela hawn ċertu kattolċi jaħsbu li jekk ma tkunx parti minn Knisja Kattolika ma salvax. Hawn, pereżempju, għadet oħra, jista' jkunu evanġeliċi, jista' jkun ta' Seventh-day Adventist, jistgħu jkunu tal-Jehovah's Witnesses, jistgħu jkunu Pentekostali, grupp partikolari Aħwa, li għamilna ħaġa waħda hija Kristu u l-maħabba ta' bejnietna. La denominazzjoni, la ġeografija, la xtib tal-bis nilbsu, li għamilna ħaġa waħda huwa Kristu u l-imħabba ta' bejnietna. Amen? Halleluja. Jiġifieri x'qed ngħid jiena. Jiena nemmen li Alla għandu l-poplu tiegħu f'kull fera. Fuq rigward ta' salvazzjoni qed ngħid. Għax jiena nemmen li hemm friaj li għandhom dottrini ħżiena. Ikun morru kontra it-talim ta' Kristu. Imma mhux kulħadd għandu l-istess livell ta' arfien jew l-istess livell ta' rivelazzjoni. Amen? Imma jekk għandhom il-Ġesu vera u għandhom jħobbu l-Ġesu u għandhom rivelazzjoni ta' Ġesu u x'għamel għalihom. Jiena llum inni 25 sena fil-mulej. Ara ma taħsbux li dak li naf illum kont nafu 25 sena ilu da. Kemm ġejt istreċjat? Dak iż-żmien law. Imma Ġesu ma tbiddilx, jien li tbiddil. Ir-revelazzjoni tiegħi kibret. Għalel Ġesu bqa' jħobbni l-istess. Jiena nikber fir-revelazzjoni tal-imħabba tiegħu lejja. Amen. Halleluja. L-ewwel Korintin morru hemmhekk kazza saħwa. Kapitlu 1. Halleluja. L-ewwel Korintin kapitlu 1. Vers 10. Nitlobkom uħuti fisem Sidna Ġesu Kristu biex tkunu taqblu fi klimkom. U ma jkunx hemm firdiet fostkom. Din għajda jena bħala pastor għalikom reverovlog. Ħad tkunu taqblu fi klimkom u ma jkunx hemm firdiet fostkom.
Jien ngħidha di wkoll nixtieq ngħidha u number one hija l-kelma tal-Alla mhux fil-idea tiegħi. Nixtieq ngħidha l-Kristjani kollha ta' Malta, speċjalment dawk li huma jgħidu tal-born again, jew jgħidu li għandhom relazzjoni ma' Kristu, jew jgħidu li jiena naqra l-Bibbja. Filippin, kapitlu 3, vers 15, Pawlu jgħid jekk hemm xi ħaġa li ma raftuhiex, jarrafilkom Alla. Amen. Ftakruha l-istorja li qedtilkom dal-weekend. Aħna qegħdin kollha f'tiġrija. Kollha qegħdin f'tiġrija. U meta jiena kont għadni l-iskola primarja u anke sekondarja, meta kien hemm il-sports day, ħafna minnkom tiftakruha l-sports day. U jiena kont sprinter, kont niġri ħafna. Jiena kont sprinter. Ma tantx kien hemm min jgħaddini, ma kont sprinter, speċjalment il-primarja kont l-ewwel wieħed. Kont fast ħafna. U kellna kulħadd fil-lejn tiegħu. Issa, la jiena rrid nirbaħ, taf x'għamilt? Żammejt għajnejja fuq the end hemmhekk fuq it-tmiem u ġrejt. U ġrejt. Bħalma jgħidu bil-Malti, saqajja ma patatti. Sajja, u ġrej. Imma ma mtħallx fil-lejn ta' ħadd ieħor, u laqqas ħadd ieħor daħal fil-lejn tiegħi. U l-ħajja Kristjana hekk. Kulħadd qegħdin fl-istess tiġrija, imma kulħadd għandu l-lejn tiegħu. Dik żammuha f'moħħkom. Amen. Bħalma jgħid Pawlu aħna l-kol niġru. Imma wieħed dak li jieħu l-premju. Issa tinżid taħabbix rasek Ġesu għandu premju għalik, l-importanti li tlesti t-tiġrija tiegħek. Il-premju li għandu għalija mhux ħataħli lek tkun, ħabbix rasek. Imma jien irid niġri t-tiġrija tiegħi biex dak il-premju li Alla l-istarrija nieħdu. Amen. U laqqas li Alla għandu għalik mhux ħanieħdu għalax Alla m'għandux budget. Amen. Halleluja. Kunu maqudin kif imiss ħsib wieħed fema waħda. Ħut in-nista Kloja, għallu li fuqkom hemm xi tilwim. Irrid ngħid jien li kull wieħed minnkom qiegħed jgħid jien ta' Pawlu, jien ta' Apollo u jien ta' Kefa. U jien ta' Gordon u jien ta' Joe, u jien ta' Vince u jien ta' Jaqgħu Kristu mifrut. Forsi Pawlu kien l-salla palikom, jew fisem Pawlu ta' mittu. Nizzeħħal li ma ta' mitt il-ħadd, jiena żgur ma sax ngħidha xi nagħmel mijiet issa. Ħlif il-Krispu u l-Kajju. Sabiex ħadd ma jgħid li tagħmdu f'ismi. Għammit il-kola okej, jaqbis dik. Mela, x'qed jgħid hawnhekk Pawlu biex aħna nżommu l-għaqda ta' bejnietna. Morru fi ktieb ta' Efesin kapitlu 4. Efesin 4. Għaliex qed ngħidha di isimgħu jaħwa. Isma', speċjalment illum il-messaġġ li huwa fuq l-imħabba ta' bejn l-aħwa, l-imħabba ta' bejnietna. Meta jiġi għal xogħol pastorali, huwa differenti minn xogħol evangelistiku. Ħanejdukom xi ġifieri. Jekk pereżempju jien għamilt qisu minn 2001 sa 2005. Le, għamela 2005, qisu bej 4 snin 5 snin. Nivvjaġġa bħala evangelist, mort l-Indja, mort l-Afrika, drabi differenti. Mort pajjiżi l-Ewropa, l-Ingilterra, l-Italja, ir-Russja. Pajjiżi differenti nipridka bħala evangelist. Sewwa, u xogħli kien li nipridka l-Vanġelu tas-Salvazzjoni, nipridka l-Vanġelu tas-Saltna biex dawk li għadhom mhumiex parti mill-Knisja jidħlu fil-Knisja, jisiru parti minn ġisem ta' Kristu. U mbagħad jibda jieħu ħsiebhom il-pastor. Għall-evangelist, meta kien żmien, meta kont nivvjaġġa bħala evangelist, jiena kont qisni superstar. Niġi nagħmel il-konċert, u mbagħad kollox jitlaq, mbagħad ħalli għal dawk li jdu minn sikken jarmaw u minn kollox, u jnatfu. Il-pastor mhux hekk. Il-pastor jinxtam bħal naġa, għandu r-riħa tal-naġa, għandu r-riħa tal-ħarufa. It-tnejn nipredkaw il-Vanġelu,
imma l-udjenza differenti totali. L-udjenza totali differenti. U allura dak imbagħad jiġi ma' żmien bl-esperjenza. U meta kont jiena mmur bħala evanġelist, ovvjament peress li jiena ma kellhomx dak li fejn mur nippretka ma nkollhomx relazzjoni miegħi, ikunu jafu li ġejjie jew evanġelist dak li jkun whatever ġej jippretka, nies ifiqu, nies jinħelsu, issa itfa' dan it-turrum xogħol u għadek il-passier. Jew in-nies tal-Knisja li jieħdu ħsieb. Sewwa issa x-xogħol issa jibda dan. Alright, il-Ministeru tal-Evanġelist għandu xogħlu u hemm dilka fuq l-Evanġelist li mhix fuq il-pastor, jekk ma l-pastor ma jkunx evanġelist pastor li jeżistu wkoll. Imagine, anyway. Allura issa l-Evanġelist tela żek għalih no problem. That's it. Abad il-ħut. Għal dawk minnkom li tistgħu, kemm hawn minnkom tmorru tistgħu tabdu l-ħut u tiklu għadek il-ħin. Tista' tmut u tipprepara l-ħuta biex tkun mimliħ wawar u kappar u żejt u mbagħad neħħilha xewka u toqgħod attent li tgħadha tarija li ma tmux texwija jew taħraqha żejt jew tħalli għanejja. Illa allu kemm fija preparazzjoni biex tispiċċja ħuta tajba u ħafna minnkom ma jaqbadkom il-ġuħ bħalissa. Qed tifhmu d-differenza ħol. Allura l-istess Vanġelu imma ħantikom eżempju ieħor. Bej raġel u papa. Raġel faċli għamlu baby, la jsib mara, imur jagħmel magħha, itaqqala, bye, għamel baby. Imma kemm jirrekjedi xogħol biex tkun missier? Kulħadd jaf jagħmlu l-baby. Imma mhux li tagħmlu, li trabbih. Jon kella oħra. Għandek issa il-midwife. Il-midwife tgħinek twellet, dak huwa xogħol tal-Evanġelist. Twellet il-darbija fid-dinja. Missa spiċċa xogħol. Issa għand il-mami. Enjoy. It-tnejn għandu ħandeljaw il-baby daw. U ovvjament dawn huma ministeri differenti, it-tnej bżonn jużi sewwa. Imma li ngħidilkom hija mod. Li meta wieħed qed jippretka bħala evanġelist mod. Meta wieħed qed jippretka bħala pastor mod ieħor. Meta qed jippretka bħala teacher qabel ikun jivarja naqgħu wkoll. Meta xi ħadd qed jippretka bħala profeta ivarja naqgħu wkoll. Mhux qed l-Evanġelu ma jitbiddilx. Id-delivery titbiddel. Id-delivery titbiddel. Il-wrapping tal-pakket jitbiddel daqsxejn. Sewwa biex minħabba tip ta' dilka u ministeru li Alla jkun poġġa fuq ħajtek u minħabba l-erja li l-moleri dak tilħaq u tmissil qlub partikolari. Anyway, jiena tilkom biex imorru f'Efesin. Qabel ma morru f'Efesin, morru l-ewwel Korintin kapitlu 8 tgħidlek li mħabba l-erf jonfoħna vers wieħed. U li mħabba tibnina. Eżis aħwa. Jista' jkollok Kristjani, pereżempju, li għandhom ħafna knowledge għarfien tal-Bibja. Issa dak għandek bżonnu. Huwa importanti li jkollok l-għarfien tal-Bibja. Il-Bibja tgħidlek li l-poplu tiegħi jiġġaraf minn nuqqas ta' għarfien. Issa mhux għarfien just head knowledge, tax hemmhekk rivelazzjoni titkellem. Sewwa, imma anyway, mela l-għarfien għandna bżonnu. Imma l-għarfien waħdu, il-verità waħda nista' noqtlok biha jiena. Inkun qed ngħidlek il-verità, imma noqtlok u nifdek. Ma mhux il-verità, iva, imma qgħod attent kif tiddeliverja. Sewwa? Mhux issa, jista' jkun tintaqa' ma' xi ħanżir spiritwalment, jiġifieri. U da tieli kif inhi bro, jgħidli ħafna mhumiex hekk. Jiena konna ara ħanżir spiritwalment, x'jiġifieri. Jiena minn dejjem kont aqbad u għejli ċuppum. Għejli fuċċi, nippreferi tgħidli fuċċi minn toqtajt il-kulħadd minn wara dari, sewwa. Għejli fuċċi, aħjar hekk, jiena nħobb niffaċċja. Sewwa. Imma mhux kulħadd għandu l-karattru tiegħi.
Mhux kulħadd huwa konfrontattiv bħali, jien għandi l-karattru konfrontattiv. Jiena niġi konfrontat fuq ċek. Imma ħafna jħobbu jħarbu. Issa tajjeb u ħażin, karattri differenti. Sewwa karattri differenti. Sewwa u kulħadd għandu semu fil-ġisem ta' Kristu, kulħadd għandu l-post, kulħadd għandu postu. Għax ħajaqadna l-imħabba. L-imħabba li ħadaqadna. Efesin kapitlu 4 versi 1 ismawa, la darba għal-ħnina tal-Allah ħna għanna dan il-ministeru ma naqtawx qalbna imma nwarbu kull ħabi u wajb u lan nimxu bil-qer u lan asnawġu l-kelma tal-la. Zgur. Allora passer u la baxina biex nħobb ma ngħidlux il-verità u ma jgħidilix ħanilkom ħaġa, għandikom kelma ta' irf. Xi kultant tgħid il-verità, xi kultant jien pereżempju ġej ngħid il-verità. Ma jkunx waqta. Out of its timing. Allora, vera l-verità nkunet, imma that person was not ready to receive it. And instead of healed him, killed him. La l-mħabba tarf tejnek tikber fl-erf, tkun iktar sensittiv, għax inti l-mħabba hija l-mħabba tal-mulej fl-aħħar mill-aħħar. U jina mux għednilkom li jina wasalta, ġifiri. Imma l-imħabba tejnek tikkonsidra kif ħajirċivija uħuk. L-imħabba tejnek tikkonsidra kif ħajirċivija uħtok. L-imħabba issa jina nistanilek l-istess verità bħala verità tibqa l-istess, imma d-delivery timbidel. Pero ħanilkom hemm affarijiet. Per eżempju jina inni 25 sena nistajdilkom kważi fil-ministeru. Meta jgħidilkom fil-ministeru mhux pastor 25 sena fil-ministeru. Pastor inni minn 2006. Mela jista' jkun li jekk idhom tiġu saqsuni one-on-one, ħandikom ngħidilkom xi ħaġa li tejli passa ma tkunx qed tagħmel kompromess inti. Ħanadilkom moħħkom hawn. Ħanitalmu xi ħaġa kulħadd jgħid warajja, ħanitgħallem xi ħaġa bl-imħabba tal-mulej. Mela ħanilkom aħwa. Aħna ngħixu f'pajjiż li ħafna nies huma kattolċi. U bħala kattolċi aħna tallimna ċertu affarijiet smajnihom imma mdorrijin jaħasra. Għax kien hemm affarijiet u għadhom hemm fjakki li għamdu nagħmlu l-istatwi, għadu nagħmluhom ix-xemat, għadu nlibsuhom il-ġiżerajjen. Sewwa li hija idolatrija, dik hija l-verità. Però din ngħidilhom xi tallimt 25 sena. Hemm ċertu nies l-ewwel meeting dik ma nistax ngħidilhom. Mhux għax mhix il-verità, għax naf li mhux lesti jirċivuha. Għax inti jista' jkollok li xi ħadd ineħħilek l-istatwi u xorta jmullek l-infern. Mela għall-imħabba għax nippreferi li nsalva l-ruħu milli ġast inneħħilu l-istat minn fuq l-iskaffa. Dik il-verità mhux għax itbidlet il-verità, l-verità tibqa' l-istess. Imma dik il-verità ma kinitx f'waqta li ngħidilu dak il-ħin. U l-esperjenza għalmetni l-imħabba iċ-ċwieċ stupidi statwi tal-karta pesta, spiċċajt li ftruħ. Basta għattilhom il-verità fuq il-karta pesta tal-istatwa. Issa dawk li intom qed tisimgħuni u tħobbu lill-mulej u tħobbu l-kelma tal-Alla, neħħu l-istatwi. U by the way, anka statwi tal-Labor u statwi tal-PN neħħuhom ukoll. Anka dawk li tagħmluhom ix-xemat tal-kap tal-partit u nagħmluhom kważi nagħmluhom ħdej ritratt ta' Ġesu, kol ta' Marija, it-Trinità mqazza. Dik it-Trinità tad-dar tiegħi. Il-kapo, il-bambin, welcome to Malta. Allora jena ġili ġejt, sewwa, ġili mmur nintaqa' ma' nies
u nidħol fi djar, ġieli għedtilhom tal-ewwel darba wkoll. Ma jiddependi nara fejn qalbhom jekk mhux lesti jirċevuha ċertu verità. Imma meta ma kon sensittiv, ġieli għedtilhom il-verità f'gajthom u qatt ma resqu lil mulej. X'għamel? L-imħabba rebħet dak il-ħin ċertu verità ma nistax niddeliverja. Għandikom oħra. Mela jien għandi oħti fil-mulej jew ħojja fil-mulej. U dan qed jistragilja fil-fidi. Jew di qed jistragilja fil-fidi, bħalissa ħafna qed jistragilja fil-fidi. Vera ħafna resqu lil mulej grazzi mulej. Ma ħafna qed jistragilja fil-fidi. Għaliex tasma' għaliex ma nistax infi. Inni nitolbu l-mulej. Issa. Jekk jiena mal-ewwel naqtaħħa ngħidu għax int m'għandekx fidi. Issa jista' jkun li vera. Jista' jkun li vera, però mhux dejjem hija ir-raġuni. Jew jiena ngħidlu isma' inti m'għandekx id-dnupu. Eżda saħwa, Christianity River of Love. Tużawix dik. Tużawa għaddik. Number one, aħna naraw il-Ġesu xi darba jgħid, int għandek xi dnub? Għad. Però jista' jkun li vera bniedem ma jgħid fid-dnub? Per eżempju, jista' jkun, mela jekk inti għandek xi ħadd li qed jimratu l-ħonkol u da jieħu xi klett pakketti sigarti kuljum. Mhux ovvja ħajmardek. Mhux ovvja ħajmardek dak. Imma jien fil-ħajja tiegħi u ġieli jkun hemm ċirkustanzi għalhekk tkun isimgħuni ħanidgon frażi kulħadd jiktibha. Meta ma tafx x'għandek tagħmel, ħalli l-imħabba tagħlmek x'għandek tagħmel dak il-ħin. Love will always lead you in the right path. And love will always give you the right answer. Allura, per eżempju, jekk jiena ngħidlu hekk il-dalħija, qabla ħanħossu iktar ħażin, jħossu iktar imbiet bil-mulej, jew di tħossa li Alla abbandona, jew Alla ma rix jismagħha, jew jekk għandi xi dnub, l-ostrina mela jekk jiena sa m'għandi kolli l-ebda dnub jiġifieri ġifieri, għal kolli ma l-ebda. U li mhux il-każ. Għax hemm ħafna prinċipji fil-Bibja. Sewwa. Imma x'nagħmel? Mela jekk jien għandi oħti jew hija fil-mulej, miexi fil-mulej, u dan jew din qed jistragilja biex jara l-fejqan iseħħ fil-ħajja tiegħu. Number one, irid nara f'liema level qiegħed ta' fidi. F'liema level qiegħed fejn hu fil-mixja mal-mulej. Sewwa, ċertu verità ma ċertu waħwa jiena ma nixxerjajiex. Jekk ma jistaqsunix għaliha. Għax jiena nista' ngħidlek il-verità u għax għedtilek jien qabli ħassiba diffiċli biex tirċevija, mela ħanejlek mora aqra l-kelma. Għax once li inti ssib ruħek wiċċ b'wiċċ mal-mulej, mbagħad tirċevija. Allura l-imħabba tgħallmek li ċertu affarijiet hemm żmien, hemm ħin ma tgħidhomx ċertu affarijiet. Għax mhux il-waqt. Dik il-persuna mhux lesti jirċevija. Infatti Pawlu jgħid fl-ewwel Korintin kapitlu 3, jgħid meta ġejt għandkom ħuti ġifieri di tiġri ħafna fil-Kristjanità. Meta jiena ġejt għandkom wara 4 snin, jiena ħsibt les li intom tiklu xi ikla laħam. Imma sibtkom wara 4 snin qed jgħid Pawlu li għad irid nitmagħkom il-ħalib. Smajta tal-ħalib fejn hija? Ħafna min-nies iħaltu żelu ma' wisdom. Żelu never means wisdom. Never. Zeal does not equal wisdom. Let me settle it right now in front of all of the earth. Wisdom comes, issa, nista' nagħmilkom dottrina sħiħa fuq wisdom. And wisdom comes by experience. Period. Imma baju passer, ma tgħidx il-Bibja tgħidlek that the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Good. You're in the beginning. You're in the beginning. You're learning to be wiser every day. U inti għandek aħwa, ara, jekk għandek xi naqa' pride illum ħankissir l-lista kollha. Jekk ilek 4 snin fil-mulej, jekk ilek 5 snin fil-mulej, jekk ilek 6 snin fil-mulej, jekk ilek 7, 8, 9, 10, 25 sena fil-mulej.
you have not arrived. Ma wasalx. You are growing in wisdom. And wisdom and love imorru ħafna hand in hand. Amen. Hallelujah. Allura, per eżempju, ħanajdilkom aħwa. Ftitilu, ġemilu kważi, le għazġima. Għamil video zaħir, imma teċ kem kellu teċtix. Eżiz aħwa nistalla, u jina, ovvjament, naf xtejt il-Bibja, bl-aktar ma tas-salut, u mux xtejt biss il-Bibja, xtejt il-patt il-ġdid, u xtejt li Alla li l-min jien suppost nisbaħ. U ħanejdilkom xejdilkom Alla li min suppost tisbħu intom, li l-Kristu. F'kollox u dejjem. Imma doħat ma wasal kompletament, ħadd, we're all in a journey. Aħna kollha qegħdin fil-vjaġġ. Għadu ħadd ma wasal fil-kompletezza. Sewwa, għax inti jista' jkun tiġi tgħid li passerina tant għandi revelazzjoni pereżempju fuq il-fejqan. Però mbagħad ngħidu ngħidlek imma fuq ir-revelazzjoni fuq is-sensitività m'għandekx, Mela lejn waħda aktar importanti qudiem Alla. It-tnejn importanti. Tajjeb li jien għandi revelazzjoni fuq il-fejqan u Kristjani ta' River of Love għabduwa. Imma affarijiet oħrajn li jridna nikber fihom ukoll. Ir-revelazzjoni li tinkun sensittiv. Għax issa m'għandniex biss naqbad il-ħuta maqbuda. Issa qed innaddafa. Idemmel għal-ħwawar. Qed tifhmu? Allura dak ngħidu issa għax bżelu, Kristjani bżelu, u hekk aħna nkunu fuq rigward żelu aħna rridu nkunu mimlin żelu. X'il-kelma żelu tfisser li jiena mimli balla, enthusiastic, mimli balla, bżelu, bimħabba taħraq. Hekk irridu nkunu vera. Imma dik mhux l-unika ħaġa. L-erf. Sewwa is-sensitività, il-karità, it-tama. U dak huwa proċess. Imma fuq l-aħħar, fuq kollox jirbaħ l-imħabba. Fuq kollox jirbaħ l-imħabba. Għax jiena bil-intik biċċa verità nifgag bija u nispiċċa naqtalek qalbek li tersaq tal-lejmu le. X'kun swili. Jiena personali Gordon John Manxedej li passra l inti kif teħħendel-jom. Taf x'ngħid? Jekk inti għandi oħti jiena li forsi tbati, number one jekk tgħidli għax tex kemm nistragilja ma' din il-marda, mhux ngħidilha ma forsi m'għandekx biżżejjed fidi. Ħanejlek jekk jiena niġi biex nagħmelek, ngħidlek verament jintuba u ignorant jekk jiena mmur ngħid hekk. Vera, nkun vera tuba ngħidilek. Issa jista' jkun li jiena forsi għandi relazzjoni tant intima miegħu li forsi nafu li m'hemmx boundary bejnietna u mhux ħanieħdu għax xi ngħidlek isma' forsi jista' jkun number one jiena nemmen li ma' ħadd minn għall-fidi. Jiena nemmen li kulħadd fid-dinja għandu l-fidi. Però mhux kulħadd jaf kif japplika, dik hija lezzjoni oħra. Qed tifhmu? Għax inti fuq il-fidi hemm ħafna xi tgħallem. X'in il-fidi, kif tiġi l-fidi, kif tħaddem il-fidi, kif tikber fil-fidi, kif tirrilisja l-fidi, kif tirċievi bil-fidi, daw kollha prinċipji differenti ta' fil-Bibja huwa. Allura infanti anke l-frażi pereżempju m'għandniex fidi qasija sewwa, speċjalment għal min għandu l-Kristu. Għax ġiet jemmen f'xi ħadda li qatt mara, ma ikbar fidi minni. Tifhmu? Anyway, dan huwa tal-im sabiħ fuq il-fidi. Sabiħ immens. Ma fl-aħħar mill-aħħar jina u inti eżis aħwa. Irridu nikbru fl-imħabba. Eżis aħwa madwar Malta u Għawdex. Jekk jiena nara l-oħti li tixtieq tilbes il-maskla, issa naf li hawn ħafna Kristjani jilbsu ħafna maskli. Infatti f'di żmien tal-Covid, believe it or not, ħafna mill-maskli waqgħu. Iktar mill-li nimsuhom, ħafna mill-maskli issa waqfu jintlibsu, imma se titkellem għal maskli għal daw il-maskli.
li skont l-awtorità bħalissa. Kemm jiena ħelu, Anyway, mela jekk jiena għandi oħti u hija li iħossu li ċertu posti li timuru jilbes il-maskli, ħalleħ jilbes il-maskli. Inti taħseb għax tgħidu tilbis il-maskla ħajkollu l-fejn tibda se, jekk m'għandux tiġi l-konvenzjoni, dak li ħadejlu inti ħadejlu mżejjed. Jekk jiena ħanejt isma' m'għandniex għalfejn noqgħod naħsel idejja ta' bis-sanitizer. Tafx ħad tagħmel inti? Mhux il-dak ħaġġelu ħatejnu fil-fidi, ħaġġelu jħossu condemned u inqas minnek. Mhux tgħinu fil-fidi. Tifhmu? Allura ċertu affarijiet ma jeġux billi jiena ngħidlek statement biex inti tħossok qisek issa fil-livell tiegħi. Le. Tilbes il-maskla? Ilbisha. No problem. Tittaħsar idejk bis-sanitizer, number one, jiena nemmen li mhux issa bis-sena naħseb bżonn idejna, għandna bżonn naħsbu idejna dejjem. Infatti naħseb Malta qatt ma kienet daqshekk nadief daqskemm hija llum għax ħin kollu jinħaslu n-nies. Jien kollu jaħslu idejhom. Ġejna m'għamda s-safinna ta' sanitizer f'Malta. Praise the Lord. Imma il-kwestjoni hija di. Kulħadd qiegħed fit-tiġrija tal-fidi tiegħu. U jiena għandi dejn wieħed miegħek. Inħobbok. Jiena dejn wieħed għandi miegħek. Inti dejn wieħed għandek miegħi. Issa ovvjament bħala l-pastor, bħala kull pastor ġewwa kull knisja tiegħu, il-pastor bil-Bibja hija l-kelma isqof, l-ewwel Timotju 3. Huwa l-isqof u l-apostolu li jistabbilixxi d-dottrina. Imma il-kumplament sewwa irdu nimxu, mhux il-kumplament anke l-isqof ma' kulħadd u l-aħwa ma' kulħadd, irdu nimxu bl-imħabba. Jekk inti għandek mistoqsija dottrinali, saqsija lill-pastor. Sewwa, saqsija lill-pastor. Fejn jiġu ta' pritki, ħalli lill-pastor jiddirizzhom. Tifhem? Ħallu lill-apostli jindirizzaw. Fil-Bibja tgħidlek, fl-Iskrittura tgħidlek li l-ewwel Korintin kapitlu 3 huwa l-apostlu li jibni fuq il-pediment. Amen. Pija meta aħna jekk anke pereżempju nuħu pjaċir nara aħwa jippritkaw. Ma nafx jiena ħanejt xi ħaġa ħaniftaħar bikom issa aħwa terevrovla. Ħandoq it-tromba naqa' bikom. Mhux b'sens ta' kompetizzjoni, b'sens ta' gratitudni tan-nies li aħna bħala reverovla. Jiena ma tantx nara fuq Facebook nies jipritkaw il-Vanġelu. Il-biċċa kbira li nara nies ta' parti mir-River of Love. Intom tinnutaw għandaw. Ifirħu li għandna aħwa nisa, aħwa rġiel, ix-għandu l-Kristu. Halleluja. Fejn jiġi għal-dotrini? Idhom kelmu l-pastor. Mhux vera? Imma kelmu pereżempju hawnhekk aħwa llum rajt video sa xi wħud minnkom. Li xamel ma'kom il-mulej u kliem biex jinkoraġġi lil dak li jkun biex ma jaqtarx għal. Dak għamlu turrun minnu. Għax hawn ħafna nies bħalissa huma diskoraġġuti. Qalbhom maqtuwa. Qed tifhmu? Halleluja dak għamlu turrun minnu. Grazzi Ġesu. Morru Kolossin 3, halleluja kemm ngħid, men kemm jgħid dar-raġel żmien. Ħin. Ejja, għax kważi diġà ngħid sija. Kolossin kapitlu 3, isimgħu waħwa. Ħanibda minn vers 12, isimgħu kemm isawet għall-messaġġ, passaġġ u ejja nfittxu li nikbru u nħeġġu lil xulxin u nkabru lil xulxin fl-imħabba. Amen. Halleluja. Jekk ħuk jitolbok, jew oħtuk titolbok għajnuna fuq erja ta' fidi. Poġġi bil-qiegħda, one on one, bl-imħabba. Tinaq xejn mużika soft, please. U tkellmu. Amen. Verament, jina ħanidilkom aħwa River of Love, il-familja kollha ta' River of Love. Nirringrazzja l-Alla għalikom kemm Alla qed jużawkom biex tagħmlu ġid. Komplu x'għandru, kliem ta' kuraġġ, kliem li min jaħisimgħu ħajjibni l dak li jkun. U dak għandu jkun ix-xogħol tal-Kristjani. Kolossin kapitlu 3, tisimgħu kemm sabiħa. Din hija waħda mill-iktar passaġġi popolari tiegħi. Infatti Kolossin kapitlu 3 darba meta kont għadni ngħix l-Amerika, il-mulej għal kleġġimat sħaħ ma ħallini naqra xejn mill-Bibja ħlif Kolossin 3. Bis-sejt għednilkom. Kolossin 3. Erġa'ra Kolossin 3. Erġa'ra Kolossin 3.
Vers 12, uħan nispiċċaw. Intom il-mażolin talla. Il-qaddisin u l-maħbubin tiegħu. Ilbsu mela sentimenti ta' ħniena, tjiba u milta u ħlewa u sabar. Stabru ħudu paċenzja b'xaxin. U jekk xi ħadd minnkom ikollu xi jgħid ma' ħadd ieħor, aħfru l xaxin. Bħal mulej aħfer, bħal mal-mulej ħaffel lilkom. Hekk għamlu intom il-kol. U fuq kollox, fuq dotrini, fuq fejqan, fuq fidi, fuq ħelsin, fuq prosperità, fuq maskla, jew mingħajr maskla, jew naħslu jdejna, jew ma naħsluhiex, jew noħorġu, jew nibqgħu ġewwa. Jiena meta xi ħadd jgħid li isma' pastor jiena ma noħroġx tax nibża. Ma ngħid xejn. Żid. Immaġina ngħidlek mela m'għandekx fidi, li inti tħossok aħjar kieku jew għar. Tħossok għar. Mela min għandu r-revelazzjoni biex joħroġ, joħroġ. Jekk m'għandekx il-mulej saħħek fejn inti. Darba kienet Hagin, darba kien jgħid dak darba kien qal xi ħaġa kien fejn kont imur jiena il-parti mill-knisja li jiena nagħmel minnha rejma ġewwa l-Amerika li għandhom eluf ta' knejjes madwar id-dinja. Eluf. Darba għalek għal God will meet you at the point of your faith. Allura x'nagħmel jiena? U kien jgħid il-kelma, kien jgħid locate, bl-Ingliż kien jgħidha ovvjament, mhux bil-Malti kien jitkellem bl-Ingliż. Anzi bis-South American. Għax kien jitkellem bit-twang għawġ waħda nobis. Anyway, bit-twang. Anyway, I'll locate the person, locate what is the fate of that person and help him build from there. تفهموا? Locate them where they are in their faith and then agree with them in that point. Per esempio, għantikom eżempju. Passer, jek niħu panadol għed nidneb. Inti hemm ximkien fil-bibja tgħidlek għax tieħu panadol tidlok tidneb. Jekk għandek il-fidi li mingħajr panadol tfiq xorta. Ibda ħaddim mal-fidi minn hemm. Jien ngħidilkom il-verità, xi kultant inħaddem il-fidi biex ma neħux panadol, xi kultant ħaddim għax ma jkollx update mun nara tgħid. Għammi, qed nagħmel nuple għax l-importanti alla li jiena taddili rasi jekk kelli rasi tuġani. Ħalli norqod tajjeb. Sewwa, imma il-kwestjoni għadi. Jekk kien il-fidi tiegħi pastor isma' jiena nemmen li ħanagħmel l-operazzjoni u kollox imur tajjeb. Praise God, let's agree with you there. We agree with you there. Naqblu flimkien li l-operazzjoni ħadmur tajjeb, ma jkun hemm l-ebda komplikazzjoni u praise God u tfi. God was honored, Alla xorta kien onorat. Għax fejn intemmint, fejn Alla emmen li Alla ħajuża it-tabib. Għal dak li għalina ma m'għandix għalfejn emmen li nagħmel operazzjoni, nemmen li Alla u ħaju fejn. I agree with you, sister. I agree with you, brother. I will meet you at the level of your faith. Why? Because ultimately, the most important is that we walk in love. Li aħna nimxu fil-imħabba. Vers 14 nispiċċaw bdi. U fuq kollox ilbsu l-imħabba. Fuq kollox ilbsu l-imħabba. Ismawni aħwa, jekk jiena x'imkien qed nimxi bil-fidi u kif qed nimxi bil-fidi qed tagħmel violation tal-imħabba ta' Kristu, m'għadix fidi. Issa look at me how strong I am. Because my faith will have to build the church. Specialment on one-on-one level. Għax inti minna fuq jenet nipritka messaġġ ġenerali. Sewwa u kulħadd ħajapplikaħ fejn hu personali. Mela fuq kollox, ilbsu l-imħabba li l-qofol tal-perfezzjoni u ħallu slim ta' Kristu. Mhux ovvja. Jekk nimxu l-koll fl-imħabba, mhux ovvjament isem ta' Kristu ħajsaltan fi qlubna. Dak islim li għalih aħna konna msejħa. Illi noqogħdu niġġieldu, noqogħdu nagħmlu ħafna batti bekki. Dak islim li għalih kontu msejħa biex jisiru ġisem wieħed. U ta' dan nroddu ħalli l-kelma ta' Kristu tammar sieħa fikom ta' u għalmu bl-erf kollu
u widbu li xulxin b'salmi u nnijiet. U bana spirituali u brat il-ħar kantaw b'qalbkom in-nijiet Alla u kull ma tagħmlu jew tgħidu għamlu kollox f'isem il-Mulej Ġesu u roddu ħalli l-Alla l-missier permezz tiegħu. Fil-ktieb ta' Efesin mhux ħanaqraħilkom ħaniqafa kapitlu 4 titkellem kif Alla Ġesu ta' doni ta' ministeri u daw xogħolhom huwa li jsaħħu l-Kristu. U jridu jsaħħu l-Kristu kollha individwalment u l-ġisem ta' Kristu jikber fil-minja tal-imħabba. Nimmaturaw fil-minja tal-imħabba. Halleluja. Fl-aħħar mill-aħħar x'taf x'skejt l-Iskrittura l-ewwel Korintin kapitlu 13 id-doni ħajifqu. Għadhom ma waqfux. Naf jew min jemmen li waqfu, imma fil-Knisja ta' River of Love ma waqfux. Ġesu Kristu għadu ħaj u għadu jirrenja. Halleluja. Amen. Mela daw id-doni għadhom ma waqfux. Assolutament li ma waqfux. U xiktar. Imma meta għad Ġesu jerġa' jiġi u reġa' ġej, dak kollu li forsi doni, mirakli, ġubijiet, dak kollu ħajaddi. Imma xibqa? Imħabba. Mela jien investu f'dak, ma għara maċ għadnejlek armi d-doni ta' għax issa fil-weekend li ġej ħitkellem fuq Pentekoste, fuq l-qawwa. Amen. Imma l-qawwa mela l-imħabba x'iswa. Amen. Għajni tolbu. Halleluja. Itolbu mija, Jeżis aħwa jekk inti jattara dan il-messaġġ u meslek qalbek u nkoraġġik. Grazzi Mulej, għati glorja l-Mulej. Jalla ħadd, ovvjament jiena ma provajt noffendi lil ħadd bl-ebda mod, imma anke jekk forsi jkun hemm xi darba jien qed xi ħaġa u xi ħadd ieħor xi ħaġa. L-Iskrittura tgħidlek ejja nikbru biex ma noqgħodux nagħmlu bħal vavi, bħal tfal, bħal trabi, għax dak għalek, għax dik għalet. Ovvjament, ejja nkunu konxi għax l-imħabbat għalna biex ma niprovawx noffendu, nkunu konxi, ma xi kultant ħanejlek ċertu waħwa jgħidu ċertu affarijiet u ċertu affarijiet il-kolli ngħid mhux għalija qalet, jew mhux għalija qal. Amen. Għax inkella ħanispiċċa sej, dak qal għalija. Illa Gordon Ġomman xejn kollu jgħidu għalija, għas kemm jgħidu fuq in-nies. Praise the Lord. Jena mux ħanħu għalija, ħanidlom tifqux, kompleta. Għaxad nuħu peċir. Naf li għu minn jgħid li intim tek, bro, ma nifmek xif jissa kontu peċir jgħidu għalik. Għed jamlu naqsak importanti. Wara kollox l-lum l-identità tiegħi, s-sigurtà tiegħi mhijiex f'xaħsa bħal tieħor. F'xejn il-Misi. Jiena sekur f'dak. Halleluja. Grazzi Ġesu. Amen. Nitolbu fl-imkien. Jinti li tara dan il-messaġġ. Għamil ċamilt, jew xi ħadd weġġek, jew aħfer, let go. Użaħħa bħal ta' talima x'inhi. Użaħħa bħala talima, jekk inti xi ħadd weġġek, jew weġġajt il xi ħadd, jew żvijajt, jew żbaljajt. Jekk inti għamel ġalek xi ħaġa, weġġat għax forsi ċertu Kristjani huma jġerru ċertu weġġat u ċertu offenses. Itgħallem mill-passat, mhux tibqa' mwaħħal miegħu. Itgħallem il-passat, tibqax inwaħħal miegħu. U jekk inti llum titagħti ħajtek għal Ġesu għall-ewwel darba f'ħajtek jgħid it-talba warajja minn qalbek issa stess sejda. Illum issa qadis. Grazzi ta' Ibnek Ġesu Kristu li huwa l-epitomija tal-imħabba f'ġisem wieħed. Nitolbok Ġesu aħfil id-nobijiet ejja f'qalbi u poġġi fuq utran ta' ħajti. Salvani, aħfil id-nobijieti, aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek u mlini bl-erf tal-Ispiritu Santu. Ġesu, għallimni nħobbok, għallimni insir iktar bħalek. Mulej, dak kollu li intandek għalija, irridu f'ħajti. U għallimni mulej, bl-erf tal-Ispiritu Santu, u bl-imħabba tiegħek, kif għandi nimxi maħuti. Mulej jina għadni għed nikber u ma naqaf għad nikber. U nemmen, permess tal-Ispiritu Qaddis tiegħek kien qed nikber minn glorja għal glorja, permess tal-Ispiritu Santu fi ġbija ta' Sidi Ġesu Kristu. Halleluja. Amen. Jekk inti għeddik it-talba l-lum minn qalbek, l-lum minn salvat. L-lum minn Ibn Alla, daqs kemm jina Ibn Alla. Anke kilek salvat 5 sekondi. Immissa kompli jikber. Aqra l-Bibja, immeda dal-kelma tal-Alla, u għans li l-postijiet tal-knejjes jinfetħu, mur xirek, ejja xirek ġewwa River of Love. Fizem Kristu dal-waqt niftħu.
Amen, ejja xxierek, kull nar ta' erba' u nar ta' sibt. U ikkuntattjana, ħanibatulek ktib xejn li jismu il-Weda ta' Ġesu Kristu bl-Ingliżi u bil-Taljani u bil-Malti. Pija ftakar Ġesu Kristu jħobbok, Ġesu ma jikkundannak qatt. U jekk xi ħadd qal xi ħaġa li forsi għamletek tħossok condemned, mhix mill-mulej. L-Iskrittura tgħidlek f'Romani kapitlu 8 vers 2 tgħidlek għal minnu fi Kristu m'hemmx iktar kundanna għalihom. Issa, xorta użata dik l-esperjenza biex tikber u timmatura fil-mulej. Alleluja, paċi ma'kom, narakom is-sibt u l-ħadd li ġej għal weekend ta' glorious ta' Pentekoste. Paċi ma'kom, God bless you. U jekk inti jeteradan u tixtieq u tibgħat id-deċma tiegħek, l-offerta tiegħek, il-donation tiegħek, please ejna ħalli ngħinu. God bless you. Ciao ciao.